Oħt l-imħallef Giovanni Falcone li ġie assassinat 30 sena ilu mill-mafja se tkun f'pajjiżna fuq stedina tal-Aqda Repubblika. Marija Falcone fil-fatt se żżur Malta għall attivitajiet ta' tifkira tal-5 anniversarju mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Marija Falcone, professur tal-liġi, hija oħt Giovanni Falcone li kien inqatel fl-1992 flimkien ma' martu il-Maġistrat Francesca Morvillo u 3 pulizija tal-iskorta personali tiegħu. Il-5 li huma kienu inqatlu fi splużjoni fi triq bejn l-ajruport u l-belt ta' Palermo. Tul dawn l-aħħar 30 sena, Marija Falcone ħadmet fl-Italja fuq livell internazzjonali biex tippromuovi kultura ta' ġustizzja kontra l-mafja permezz ta' attivitajiet u proġetti tal-Fondazzjoni Falcone flimkien ma' żgħażagħ skejjel u komunitajiet. Il-Fondazzjoni Falcone twaqfet fl-1992 ftit ta' xhur biss wara il-mafjuż ta' Giovanni Falcone u l-kollega tiegħu Paolo Borsellino li wkoll kien assassinat dik is-sena. Il-Fondazzjoni hija rikonoxxuta min-Nazzjonijiet Uniti għal kontribut soċjali u ċiviku siewi tagħha. Il-Fondazzjoni Falcone u Repubblika flimkien qed jospitaw seminar li se jsir nhar is-Sibt 15 ta' Ottubru fuq il-kampus tal-Università fil-Belt Valletta biex jiddiskutu l-isfidi fl-istituzzjonijiet pubbliċi. Is-seminar se jiġbor flimkien akademiċi, ġurnalisti u professjonisti. L-għada, fis-16 ta' Ottubru, Marija Falcone se tissieħeb mal-organizzaturi fl-attivitajiet tal-5 anniversarju mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia li dakinhar jintemmu b'velja fil-pjazza l-assedju l-kbir fil-Belt Valletta fejn se tagħmel diskors.